qed tippersisti sħana b'temperatura ta' 35 grad Celsius. Iżda minkejja dan matul il-lejl ta' bejn it-3 u l-4 u matul il-jiem tal-4 u l-ħamis mistennija maltempata f'pajjiżna. Il-ħoss tas-sajjetti żgur li mhux ma' kulħadd jinżlu tajjeb iżda għal dawk li jħobbu x-xitwa u x-xita din hija aħbar tajba. Tkellimna ma' Felix Demikoli mill-Uffiċċju Meteoroloġiku ta' Malta fejn spjegalna kif ir-rieħ u l-mewġ qawwi huma xhieda tal-maltemp li riesaq lejn pajjiżna li mistenni jdum mhux ftit iżda xejn kbir. L-iktar nofsinhar ta' filgħodu imbagħad wara jibda jirranġa. U wkoll qed nistennew il-maltemp on the 25th u il-ċans u matul il-ġurnata kollha. Issa bħala tip ta' maltemp maħniex nistennew affarijiet kbar u l-iktar qed nistennew tagħmel xi traxxax tagħmel xi xita u jista' jkun hemm xi ftit rat ukoll. Normalment fix-xahar ta' Settembru pajjiżna dejjem ikollu maltempata qawwija, iżda jidher li din id-darba anke tmiem Awwissu se jkun imsaħħab. Demikoli spjegalna kif huma għandhom imbassar sal-aħħar ta' Awwissu u jidher li l-ħamis hija l-aħħar ġurnata fejn fiha u mistenni maltemp fix-xahar ta' Awwissu. Jidher li l-maltempata li jissoltu tolqot lil pajjiżna f'Settembru issa ser tolqotna f'Awwissu, iżda x'ser jiġri wara ma nafux. Fi kliem ieħor, meta hu l-aħjar li tippjana barbecue mal-familja u l-ħbieb? Jien l-idea li inti kien huwa għamlu meta trid, però l-iktar li se nixxielek wara il-25 ta' Awwissu.